Ocean Conference dan dal-ħodu għanna kif tkellimna u nafna kif rajna il-għaddej tal-mulej Matthew Grek u wissa ħanħallikom fidej il-mulej permezz tal-għaddej tiegħu wieħed mit-tfal ta' din il-familja, it-tifel Jezrit Camilleri. Come on, għatu ċabċipa tajba. Alleluja. Nfaħruk Mr. Qaddis, grazzi ta' din il-konferenza mulej, grazzi li din hija l-festa tiegħek mulej. Nixtiequ nitolbuk mulej biex titkellem inti minn ġaħalqi, mulej norbtu kull distrazzjoni mulej, norbtu kull spiriti familjari Mr. Qaddis. Nitolbu mulej biex nirċievu l-kelma mulej li ħafna nies madwar id-dinja m'għandhomx il-barkiet tagħna li nistgħu nismawha mulej, imma għandhom 5 pages u jemnu l-kelma mill-bidu sal-aħħar mulej u qed jiġu torturati u persegwitati nħabba ismek mulej, imma aħna għandna l-barkiet tiegħek magħna mulej, aħna ma nittamawx fil-karrijiet jew fi żwiemel jew f'affarijiet li ma jitkellmux u ma jaraw ma nittamaw fik Mr. Qaddis. Grazzi li għad magħna mulej, nitwalbok biex titkellem inti minni Mr. Qaddis. F'isem Ġesu Kristu. Nirringrazzja lil pastors tagħna ta' kemm jagħmlu xogħol għal din għall-kelma tal-Alla li rrispondew għas-sejħa tal-mulej mill-bidu fejn ma kien hawn xejn hawn Malta fejn mexxew il-kelma u baqgħu sodi fil-mulej anke meta kien hawn il-persekuzzjoni għandi kelma mill-mulej għalihom għalli biex ngħidilhom stand firm in the faith, I am with you always, ħankabbarkom iktar ma ħajjiġu kontra ismi għax mhix kontrikom qed jiġu iktar ħantikom qawwa, iktar ħanolli ismi u iktar ħammexxi l-kelma madwar in-nazzjon ta' Malta kollu qal. Il-mulej lilkom għax irrispondejtu għas-sejħa tiegħu u ħajjitfa' aktar gifts fuq ulied din il-Knisja u d-dilka tal-Ispiritu Santu ħatikber u ħatikber. U r-River of Love kif qal kellu il-ħolma fin-99 ħatinvadi l-pajjiż kollu qal il-mulej. Iktar u iktar u anke n-nazzjonijiet għax Alla tagħna huwa ħaj, Alla tagħna jisma' u Alla tagħna jonora għal dawk li jfittxuh b'qalbhom bl-ispirtu u bil-verità. Grazzi mulej. Grazzi Mr. Qaddis, Matthew. Għatlu kif ħanxandar għal-kelma llum mulej għatlu dal-għodu fil-5 ta' filgħodu. Għalli tinkweta xejn, ħajkun hawn l-anġli tiegħi jimministraw il-fejqan kif ħad titkellem għax il-kelma tiegħi ħajja u jekk jaqbduha bil-fidi llum ħajkun hawn manifestazzjoni ta' mirakli għalli mhux inti ħadd tagħmilha jiena. U Matthew qal kelma li qal lill-mulej fil-għodu, jien ħaniftaħlek it-tieqa tal-fidi. U hekk qal, il-mulej talna ta' ordni fjera. Il-kelma li tan il-mulej jisimha il-fidi u l-grazzja id-fid. Meta tara l-grazzja tiegħu, Alla jara l-fidi tiegħek. When you see His grace, God will see your faith. Ilħqu sibu Luqa, kapitlu 7, vers 36, għax illum se nitkellem kif il-fidi u l-grazzja jimxu id-fid. Kif tajt Efesin 2, vers 8, intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi. U dan mhux bis-saħħa tagħkom, imma b'donn ta' Alla, mhux bl-opri biex ħadd ma jiftaħar, għax mingħajr Alla ma nafux nimxu. Luqa 7, Ġesu għand il-Fariżew, vers 36. Wieħed mill-Fariżej stiedel lil Ġesu biex jiekol miegħu. Ġesu daħal għand il-Fariżew u qagħad għall-ikel. Issa fil-belt kien hemm midimba magħrufa. Din saret taf li kien qiegħed għall-ikel fid-dar tal-Fariżew. Ġiebet vażett tal-alabastru biż-żejt fuq u marret u qadet warajh dejn riġlejh. Tibki u xarrablu riġlejh bidmuha u tixxittaħħomlu b'xuxita. Imbagħad bisitlu riġlejh u dilkithomlu biż-żejt fuq. Kif ra hekk il-Fariżew li stiednu qal bejnu u bejn ruħu, dan il-profeta kien ikun jaf min hi u x'mara hi, din li qiegħda tmissu, kien ikun jaf għax hi midimba li kien profeta. Imma Ġesu qabatu qallu xmun, għandi ħaġa xi ngħidlek. Qallu għejd mgħallem, qallu dak. 2 minn nies kellhom id-dejn ma' wieħed li jislef il-flus. Wieħed kellu jagħtih 500 dinar u l-ieħor 50. Minn fejn iħallsu dejnhom ma kellhomx
U ħafrilhom it-tnejn. Min minnhom se jħobbu l-iżjed? Wieġeb Xmun qal jidher li dak li ħafrillu l-iżjed. Qallu ħsib ta' tajjeb Ġesu. Imbagħad dar lejn il-mara u qal lil Xmun qiegħed taraħħal lil din il-mara. Tħalt għandek u ilma għal riġlejja ma tajtnix. Iżda riġlejja xarbidhom li bidmuha u xuxxathom li b'xuxita. Bewsa ma tajtnix. Iżda minn x'in daħlet ma waqfix tbus li riġlejja. Rasi ma dliklix biż-żejt alla volja jiena l-king. Imma dilkitli riġlejja b'żejt fuq. Għax il-king sta' din id-dinja kollha taħt saqajja ġifieri. All kings are under his feet, Jesus said. Għax hu the prince of the kings tajt Revelazzjoni 1:5. Għalhekk ngħidlek li dnubieta li kienu ħafna inħafrula għax ħabbet ħafna imma min jinħafirlu ftit għax ma japprezzax ftit iħobb imbagħad qallila dnubietek maħfura. Dawk li kienu fuq il-mejda miegħu bdew jgħidu fihom infushom dan minnu biex jaħfer id-dnubiet ukoll. Iżda hu qal lil-mara il-fidi tiegħek salvatek. Mur bisliem. Il-fidi tal-mara hawnhekk narawha iltaqat mal-grazzja nnifsu, Ġesu. Għax Ġesu huwa l-grazzja. Il-fidi tagħna tista' tkun f'ħafna affarijiet oħra. Fina nfusna bħal pereżempju kemm aħna kapaċi nżommu l-liġi ta' Alla minn għalina, jew fil-predikatur li jkun qed jippredika l-kelma li mhuwiex kapaċi jagħmilha bil-mod tiegħu kapaċi jifhem il-kelma żgur. Jew fit-talenti tagħna, jekk il-fidi tagħna ma tkunx fil-post il-korrett, Alla ma jkunx jista' jużaha qatt. Alla jista' juża l-fidi tagħna meta tkun iffukata fuq il-grazzja biss, fuq il-grazzja tiegħu. Ġwanni 1:17 vers żgħir tajt il-kelma Alla ta' liġi permezz ta' Mosè ta' distanza tagħhom twavel tal-ġebel ma rridx saqlihom tagħhom. Imma il-grazzja u l-verità il-Malti tajt seħħew imma il-kelma propja minn interpretazzjoni korretta tajt ġew il-mal-grazzja u l-verità ġew permezz ta' Ġesu Kristu. Għax Ġesu Kristu jrid relazzjoni intima miegħu. Hemmhekk il-fidi tagħna meta tkun intima ma' Ġesu, il-grazzja tiegħu tfur fuq ħajjitna u l-fidi dejjem tissoda u tirrakkixxi ruħha, tiġi enriched, titqawwa aktar, iktar ma tibbaża fuqu u mhux fuq l-affarijiet tiegħek, iktar ħadd issoda fil-fidi u fl-affarijiet li inti tagħmel għal mulej, tagħmilhom bil-grazzja tiegħu. Mhux dak li inti tagħmel għalih, iktar ma tiffoka u tagħnaq l-intimità ma' Ġesu, iktar jużak waqas tkun taf. Mhux rajt 7 sigħat tħossok tajjeb, imma inti qas tkun taf li qrajthom iktar ma tagħmelha ma' Ġesu. Bla sforz. Alla bat lill-ibnu u Alla sejjaħ lill-ibnu tabib dak li jfejjaq il-martana, the healer bl-Ingliż, dan huwa ismu Salvatur u l-Feddej. Hekk kif isser isem Ġesu bl-Ebrajk, Jexua. Il-kredent f'Ġesu mhuwiex imsejjaħ biex ħin kollu imur għal fejqan u jerġa' jmur għal ieħor u għal ieħor. Alla jridna nimxu fil-fejqan ħin kollu matul il-mixja tagħna miegħu. Jekk trid tibqa' timxi fil-fejqan kuljum, mela dan il-massaġġ huwa għal dawk li jridu jibqgħu fih. Hawnhekk hawn l-anġli, hemm nuha l-kelma, il-kelma ħajja, il-kelma kienet fil-bidu, il-kelma hija Alla, il-kelma manifestat fostna, il-kelma ħadduq it-trumbetta u ħejġi għalina tal-waqt. Hemm nuha, min irid il-fejqan, hemm nuha, aqbduh il-kliem li huwa spiritu ħajja. Il-ħsibu Iżajja kapitlu 53 versi 4. Illum se nuża passaġġ mill-Antik Testament li huwa interessanti ħafna. Kien hemm il-kelma fejqan imsemmija l-ewwel darba fil-kelma u kellha x'taqsam ma' familja sħiħa. U kombinazzjoni mhix kombinazzjoni, got incidence, il-pastor pridka fuq familja s-sibt. Il-priorità tal-Alla għall-familja tiegħek hi li jkunu f'saħħithom. Hekk hemmhekk hawnhekk naraw lil Alla jiftaħ kull ġuf f'dan il-passaġġ li kien hemm f'din id-dar.
Għalhekk intom li qed tisimgħu l-kelma tal-Alla llum li qed topera f'dan il-mument, speċjalment intom li qed temnu lill-Alla tfal u għal dawk li qed jistennew il-fejqan fiżikali kif ukoll fejqan emozjonali, fejqan mentali, illum dik il-ġurnata li l-fidi tiegħek ser tiltaqa' mal-grazzja. Ġesu għadu l-istess wieħed il-bieraħ, illum u għal dejjem. Feta ħajdu fuq is-salib. Iżajja 53. Ħanaqraħħa bil-Malt kif kitbuha, iktar tard ħanagħti l-interpretazzjoni kif hija mill-oriġinali mill-Ebrajk. Iżda hu rafa fuq l-mard tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġġub fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fid-dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunitna. Għas-saħħa tagħna waqa' il-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna il-fejqan tagħna. Bil-King James Version jgħid, surely he had borne our griefs. Il-kelma bl-Ebrajk propja hija koli li tajt sicknesses, all type of diseases. L-istess kelma li l-lot jużaw fl-isptarijiet illum il-ġurnata. Wara li tferxu mad-dinja kollha u tilfu l-lingwa, raġaw qed jitkellmu l-istess lingwa ta' meta Eżajja kiteb Eżajja 53. L-istess kelma koli, all type of diseases and sicknesses u warafa, and carried our sorrows. Sorrows ed interpretazzjoni ħażina tiġi bl-Ebrajk tiġi makof li tfisser pains. All type of pains he had that day before he went to the cross. Yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. But he was wounded for our transgression. He was bruised for our iniquities. Din il-biċċa ta' dnub. Issa li jmiss dak kollu li għandkom bżonn. Il-biċċa ta' vers 5b, the chastisement of our peace, shalom, the chastisement of our shalom well-being, shalom completeness, shalom holiness, shalom peace, shalom harmony, shalom prosperity, shalom tranquility in the mind was upon him. Kollox fuqu. And with his stripes we are healed, church. We are healed. Emnu għal-aħwa, emmintu fis-salvazzjoni, emnu li għaw il-fejqan. Kull jum u mxu fieħ. Ek tajt bil-Malti propja, iżda hu rafa fuqu il-mart, kull tip ta' disease. Tana minħabba bluġieħ tana, tabba bluġieħ tana, aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġġu fix-xejn, ma konniex nafu l-Messija dan, iżda hu kien miġruħ minħabba fid-dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunitna din li hija l-biċċa ta' dnub, kemm konna ħżiena minn għajrek mulej. Il-kastig għas-saħħa, shalom, well-being, shalom benesseri li tkun b'saħħtek u tkun f'saħħtek, shalom kompletezza, shalom holiness, shalom sħuħija, tkun sħiħ, shalom paċi, shalom armonija f'dak kollu li tagħmel, shalom prosperità, shalom tranquillità fil-moħħ tagħna waqa' fuq l-kastik u biswat tiegħu sibna il-fejqan tagħna. Temnu għadin jew. Alleluja! Sibu Salm 103, vers 1. Dan il-fejqan kif qed naraw huwa fiżikali li qed titkellem il-kelma fuqu. Ix-xettiċi jgħidu ir-referenza hija spiritwali ta' għalhekk ma nistgħux infiequ. L-ewwel ħaġa jekk għadek m'inti xi mwieled minn ġdid, l-ispirtu tiegħek irid qawmien mill-imwiet. L-ispirtu tiegħek ma jiġix infejjaq, ġismek għandu bżonn il-fejqan, sakemm għadna hawn għandna bżonn dan il-ġisem. Xi darba ser ikollna ġisem ġdid, glorjuż bħal ta' sidna. Halleluja. Imma Alla provda għal kollox, ma ħallinix għalfejn noqogħdu mħawdin u nissaraw ma' din id-dinja bil-mart u d-djufijiet tagħha. Alla bat lill-ibnu Ġesu Kristu u rajna fix-xogħol il-mitmum tiegħu, fix-xogħol ta' tpattija tiegħu, mhux biss kien midrub għad-dnubiet tagħna, bl-istess daqqiet biswat li ħafuq u sidna Ġesu, aħna nfejqa. Allura Alla provda fejqan għal ġismek, għal ruħ tagħna u għal moħħna. Ir-ruħ tagħna tkompli tiġi mġedda mal-kelma
kull ġurnata u l-ispirtu tagħna ma tfejjax. L-ispirtu twilet minn ġdid. Amen. Salm 103. Bierek ruħ tiegħi il-mulej, bierek ruħ tiegħi il-mulej. B'qalbi kollha nbierek li sem qaddis tiegħek glorjuż Ġesu. Bierek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex, ebajd, la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Return to your first love, do not be lukewarmed. We are living in the end times. Do not be lukewarm, I will spite you out of my mouth. I do not love those who are lukewarm. I want you hot for me. Return to your zeal, to the zeal you had in the beginning. Do not take me for granted. I am still the same yesterday, today and forever. U li jaħfer dnubietek kolla ħaferhom l dnubietek. God's all is all, past, present and future. Ifejja il-mar tiegħek kollu. God's all is all, past, present and future. Jifdil il-ħajtek mill-qabar. Aħna nordu, jekk ma jiġix għalina fi żmien tagħna, ma mmutux. Iħadnek bit-tjieba u l-ħniena tiegħu, ixabba bil-ġid snin ħajtek u bħal tal-ajkla tiġġedded żożitek. L-Ispirtu Santu minn David ma kitibx vers 3 għal xejn fordni għaliex il-fejqan ikun miksub meta aħna naraw lilna nfusna kompletament maħfura. Inti llum maħfur minn kollox u minn hemm tibqax iddur mal-istess muntanja. Do not be sin conscious, but be Christ conscious. Ġifieri qed tgħid li l-grazzja tagħtina liċenzja biex nidimbu. Għax aktar maħfura. Le, ma jkun għad, God forbid. Meta jentu foka fuq Kristu, is-siġra tal-ħajja, awtomatikament mhux se tidneb, meta tara minn kemm għadda lina meta ġim tertaq fuq is-salib, awtomatikament ser tħobbu għaliex kif rajna min jinħafillu ħafna, iħobb ħafna. Arak kemm inħafillek għax inti għalhekk tibda tħobb mbagħad. Ħafillek dak il-ħmieġ kollu tal-passat. Kemm konna ħmieġ u ħnieżer nitqalbu. Imma Alla tajjeb, min jinfoka fuq il-liġi ser twaqqgħu. Ma nistax nagħmel dik, u dik ma nistax, u dik ma nistax. Imma min jiffoka fuq Kristu Ġesu ser jagħmel il-frott tal-Ispirtu Santu fosthom il-fidi. Għaliex int qed miss lill-grazzja lil Ġesu. Let the river of love flow. Because love is a fruit of the Spirit. And when your faith is looking at grace, river of love will flow in the streets. Amen. Sibu Mattew 9. Please. Hemm fatt wieħed biss biex intgħix ħajja ta' vittorja meta tkun taf u temmen kemm Alla jħobbok u mhux kemm tħobbu inti. Pietru li ismu huwa ġebla stampa tal-liġi li hu nnifsu ftaħar kemm iħobb lil Ġesu x'jagħmel għalih. Dan huwa stampa ta' dixxipli ta' x'jagħmel huwa l-Ġesu u kemm iħobb huwa lil Ġesu. Nistgħu nħobbu lil Alla u lin nies ta' madwarna biss meta nkunu nafu li Alla l-ewwel ħabna hu. Huwa importanti li nippritkaw dan għaliex li tkun tafu temmen kemm int maħbub mill-mulej se jġielek tħobb aktar lill-mulej u tagħtik is-saħħa fil-fidi u l-grazzja biex tħobb in-nies ta' madwarek kollha. Anke dawk li jboduk tispiċċa tħobb għax hu jibda jbaqbaq minn ġafik. Mhux tagħmel inti għalih bħal Pietru u ċaħdu, imma x'għamel hu għalina bħal Ġwanni dejjem fih danu. Dik id-differenza se nkunu bħal Pietru kif jiġi l-awċ infallu ma nibqgħux fejn il-grazzja aktar. Jew nkellu bħal Ġwanni, hekk kif nippritkaw l-imħabba ta' Ġesu għalina, nispiċċaw ikollna intimità divina miegħu u nsibu ruħna nimxu wara l-mulej mingħajr sforz. Mhux bis-saħħa tiegħek. Fidi għax mal-grazzja, il-fidi u l-grazzja flimkien jitfid ma' Ġesu, il-fidi tiegħek mal-grazzja. Mattew 9. U t-tala f'dajsa. Qasam il-baħar u baqa' sejjer fil-belt tiegħu u ħadulu qudiemu wieħed mifluġ mixħud fuq frix. Kif ra l-fidi tagħhom, il-grazzja rat il-fidi u l-grazzja, Ġesu qal lill-mifluġ, għamel il-qalb ibni, dnubietek
maħfura. Xi wħud mill-kittieba bdew jgħidu fihom infushom, dan qiegħed jidaj. Ġesu għaraf x'kienu qegħdin jaħsbu għalhom, imma għaliex qegħdin taħsbu ħażin f'qalbkom. Għax x'inhu l-eħfef tgħid nubietek maħfura jew tgħid kum u imxi. Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-nubiet fuq l-art, qal lil mefluġ, kum, aqbad il-friex u mur lej darek, ejja law darek. Dak qam u telaq lej daru. In-nies meta raw dan beżaw u qabdu jfaħru lill-Alla li ta' seta bħal din lill-bnedmin. Lellujja. Hawnhekk qed naraw il-fidi tan-nies li qed tara l-grazzja t'Alla. Il-fidi tal-oħrajn jemmnu fih. Ħadd fih, jien ħanemmen għal ommi, jien ħanemmen għal ħija. Il-fidi fuq il-grazzja fuq Ġesu. U l-grazzja li huwa Ġesu ra l-fidi tagħhom. Raw ukoll l-imħabba t'Alla għax sema fuq Ġesu u l-fidi tiġi mismieħ tal-kelma. Il-kelma huwa Ġesu u bdew jisimgħu bih kullimkien. Wieħed tfejjaq n-nies dan mibgħut minn Alla. Rajna dnub jinħafer u meta tkun taf u temmen li dnubietek huma maħfura kollha bħal Salm 103 tirċievi il-fejqan dejjem kollha flimkien jaħdmu. Fidi, grazzja, tkun taf li maħfur minn kollox. Tkun taf li maħfur minn kollox equals fejqan. Jekk taqa' waħda minn dawk qatt ma ħadfiq. Fidi tiegħek, grazzja fuq Ġesu, personified, grace personified, Jesus at the center of your life. Tkun taf li ħafillek kollox. God's all is all, not man's all. God's all is all. Tfiq minn kollox, m'hemm xejn impossibbli. Forsi wieħed jistaqsi mela l-mart jiġi minħabba dnub fi kliem sempliċi. Iva, anke jekk ma dnibx inti huwa l-ewwel dnub ta' Adam li l-kreazzjoni kollha ġiet misħuta. Kieku ma dinibx ma kienx ikun hawn mart fid-dinja u kieku t-tobba kollha bl-ampjek illum il-ġurnata. Iżda din il-kelma qed tixxandar ma' kull rokna tad-dinja għaliex in-nies jeħtu ġuha u llum f'dan il-post qed topera il-kelma tal-fejqan. Amen. Galatin 5 versi 4 il-qosibuha please. Id-dnub qatt ma ġabu fix-xejn lil Ġesu għaliex meta prostituti mis-sewħ, dawk li jiġbru t-taxxi mis-sewħ, meta nies midimba mis-sewħ, huma kollha kienu mfejqa. Fosthom dik il-mara li missitlu l-keffa tal-libsa kienet infejqa minn nixxija tad-demm. Meta nies midimba jmissu lil Ġesu, mhux hu jiġi fix-xejn, imma hu ikun ta' effett għalihom. Qatt ma jiġi fix-xejn Ġesu, ħadd ma jista' jġibu fix-xejn. L-unika nies li Ġesu ma jistax ikun ta' effett għalihom huma dawn in-nies li jfittxu il-ġustifikazzjoni tagħhom infushom. Dawk li jimxu mnieħerhom il fuq, self-righteous, jien qaddis iktar minnek, jien naqdi iktar minnek, jiena naf nagħmel dawn l-affarijiet iktar minn dak. Kristu qatt ma jista' jkollu effett fuqhom dawn in-nies għaliex dawn it-tip ta' nies jafdaw fuq it-tjubija tagħhom. Allura kif jista' jkollu effett biex ikun huwa it-tajjeb tagħhom? Ġesu biss tajjeb. Aħna mhux tajbin minn ajru, għal ħruq biss. Kif inhu miktub Galatin 5 versi 4, intom li tfittxu l-ġustifikazzjoni fil-liġi, intom maqtuha minn Kristu, huwa ġibla effett għalikom. Intom twarrabtu mill-grazzja minn ma' Ġesu. Imma aħna t-tama tal-ġustifikazzjoni nistennewha bl-ispirtu permezz tal-fidi. Il-fidi tagħkom illum fuq Ġesu. Rumani kapitlu 4 minn versu 1 please, iqosibuha. Alla irid il-fiduċja kollha tiegħek fi Kristu biss. Mhux fil-prestazzjoni tiegħek, qed tifhmu, mhux tagħmel għalih. Jekk tqum naqa' mhux jgħid sew, iġġielidha imma
mhux ħataqa' d-dinja, Ġesu mhux ħajqa' minn fuq it-tron. X'ingħidu Rumani 4, vers 1. X'ingħidu? Mela, li sab Abraham, il-missier tagħna skont il-ġisem, li kieku Abraham kien iġġustifikat bis-saħħa tal-opri, kien ikollu biex jiftaħar, imma mhux quddiem Alla ħadd. Għax xi tgħid l-Iskrittura? Tgħid li Abraham emmen lil Alla u kien madut lilu b'ġustizzja. Il-ħlas lil min jaħdem ma jingħaddux bi pjaċir, imma bdejn. Ma jingħaddux bi pjaċir il-min jaħdem, imma bdejn. Għax salvi bil-grazzja. Iżda minn bla ma jagħmel opri jemmen lil Alla li jiġġustifika lil min hu ħażin, din il-fidi tiegħu tingħadlu b'ġustizzja. You are righteous by faith. Abraham huwa t-tip ta' ġustifikazzjoni bil-fidi. Kemm il-darba smajnija fuq il-pulptu, għax għandna knisja qawwija mimlija bid-dilka tal-Ispiritu Santu u l-ħobb se jisserva b'dinja dar talla, Betlehem, dar tal-ħobs, Betel, dar talla u Bet Ħesiet, id-dar tal-grazzja hawnhekk. Bħalissa tinferex il-grazzja talla u l-anġli qed joperaw. Jekk għandek il-fidi tajba fil-post il-korrett, dak li għandek bżonn ħadd jieħdu llum. M'hemm bżonn nitlu fuqek. Abraham huwa tip ta' ġustifikazzjoni bil-fidi. Huwa missier il-fidi, vers 4. Jgħid bit-tradizzjoni aħjar, din hija tradizzjoni l-propja. Issa għal min jaħdem il-premju mhux meqjus bħala grazzja, imma bħala dejn. Il-grazzja rigal, ma tistax taħdem għaliha. X'qed jgħid Alla? M'għandux dejn mal-bniedem, Alla jrid li l-bnedmin kollha jiġu għandu biex jisalvaw u jridna debituri bħal dak il-bank bla limitu, nieħdu minn ġol grazzja, minn Ġesu, is-siġra tal-ħajja, fiċ-ċentru tal-ġnien fejn joħroġ il-frott tal-ġustizzja u tal-Ispiritu Santu. Il-mument li Ġesu, il-grazzja talla ma jkunx fiċ-ċentru tal-fidi tagħna, ħanamluha bl-erf tagħna u nibdew nejjew u nfallu. Għalhekk vers 5 in-numru tal-grazzja Ħesiet jgħid iżda minn bla ma jagħmel opri jemmel lil Alla li jiġġustifika lil min hu ħażin. Din il-fidi tiegħu tingħadlu ġustizzja. You are righteous by faith. You are righteous by faith. Not what the world says about you, but what God says about you. Din il-bxarat tajba, Alla jiġġustifika lil ħażin, mhux il-ħażen, lil ħażin li konna aħna l-ħażin. Meta nersqu leħ bil-fidi, huwa għandu jkun hemm bażi għalih biex jagħmel dan legalment, u l-bażi is-sisien huwa s-salib ta' Ġesu Kristu. Alleluja. Il-fidi tagħna tingħaddilna b'ġustizzja. Għalhekk Abraham huwa l-istampa tal-fidi, ġust bil-fidi. U aħna llum m'għadniex midimba, maħfura, righteous, imma msejħa ġusti bil-fidi. L-identità l-ġdida tagħna fi Kristu Ġesu. Walk in your new identity every day, even when the liar comes and speaks and whispers because the days are evil. Be sober and alert. And listen what the Holy Spirit is saying to you. Walk as Christian every day, even when no one sees you. Sibu Galatini 4, vers 21. Meta tistaqsi lil-nies li jistudjaw il-kelma, mill-ewwel jgħidulek li Abraham huwa t-tip tal-fidi. Imma jekk naraw il-martu Saraħ din x'tipi. Pawlu f'wieħed Korintu kapitlu 10 vers 11 qal dan kollu ġralhom b'eżempju u nkiteb bid-dwiddiba għalina li fuqna wasal tmiem iż-żminijiet. Eżatt kif qal Matthew l-ewwel. Il-kelma eżempju ġejja mill-kelma Griega typos. Kull ma ġara kien tip biex aħna llum narawh u ma nimxux fit-telfien. Bħal pereżempju Giuseppe, l-istorja tiegħu hija stampa ta' Ġesu. Kien maħbub minn missieru, ħutu ejru għalih bħal Ġesu, il-lut ejru għalih. Giuseppe kien mogħti lill-Ġentili u Ġesu kien mogħti lir-Rumani. U wara li qam mill-imwiet Ġesu sar il-ħobs
tal-ħajja għad-dinja ġentili u kull fejn marret din il-bxara it-tajba, iċ-ċivilizzar sploda u fi żmienu Giuseppi meta kien hemm il-ġuħ kulħadd mara għandu għax hu kellu l-providenza biss minħabba l-erf li kien taħalla. Giuseppi tema d-dinja fil-fiżikal dak iż-żmien. Illum Ġesu jitma d-dinja fl-ispiritwal. He is the bread of life. Those who eat from him will never hunger again. Those who drink from him will never be thirsty. Those who believe on him will never be thirsty. Galatini 4 vers 21 sa 31 Saraħ u Hagar. Ejdu li intom li tridu tuqodu taħt il-liġi. Ma tiżimgħu xi tgħid il-liġi. Hemm miktub li Abraham kellu żewġ ulied, wieħed mill-ilsira u wieħed mill-ħielsa. Imma dak li ġie mill-ilsira twieled bis-saħħa tal-ġisem, waqt li dak li ġie mill-ħielsa twieled bis-saħħa tal-wieda. Dan kollu ntqal tixbija, għax dawn in-nisa jfissru żewġ pattijiet. Wieħed ġej mill-muntanja Sinai li tilet għal jasar, din hija Hagar. Għax Hagar hija l-muntanja Sinai li hi fl-Arabja u taqbel ma' Ġerusalemm tal-lum il-ġurnata, il-lut li għada imjasra fl-imkien ma' ulieda sal-lum il-ġurnata. Iżda Ġerusalemm ta' fuq li jomna iħilsa għax hemm miktub ifraħ mara bla ulied li ma tilgħetx. Erfa leħnek u għajja bil-ferħ, int li ma tbatix buġiħ il-ħlas. Għax uliet il-mara abbandonata huma aktar kottrana minn dawk ta' dik li għandha l-żewġa. Issa intom l-aħwa, intom uliet il-wieda bħal Iżak. Iżda bħalma f'dak iż-żmien dak li twieled bis-saħħa tal-ġisem ippersegwita lil dak li twieled bis-saħħa tal-ispirtu, hekk ukoll issa jippersegwitakom. Iżda xi tgħid l-Iskrittura, keċċ il-barra l-sira u l-bina għax bin l-sira ma jaqsamx il-wirt ma bin il-ħilsa. Għalhekk l-aħwa aħna maħniex uliet l-sira, imma uliet il-ħilsa. Alleluja, thank you Lord. What a great promise we have, Lord, in you. Hawnhekk qed naraw li dawn iż-żewġ nisa, Hagar u Sara, saru il-ġixpattijiet li għamel Alla. Wieħed ibbażat fuq il-liġi fil-muntanja Sinai li Hagar u ieħor il-patti ġdid, il-grazzja, Ġerusalema ta' smewiet, li hawnhekk im sejħa Sara li jomna ta' smewiet f'dan il-kuntest. Ħafna nies li huma reliġjużi għadhom ma ltaqgħux mal-grazzja ta' Alla li huwa Ġesu bl-ispirtu u l-verità, speċjalment il-Lut li rreġettaw il-fidi fi Kristu u l-grazzja li wera Alla mad-dinja kollha. U qed jippruvaw kontinwament jistabilixxu l-ġustizzja u t-tubija tagħhom bix-xogħol tal-liġi u qed jitjassru aktar u aktar. Iktar ma tipprova tagħmel fil-liġi, iktar ħataqa, iktar mhux ħadħossok komplet. U qed jemmnu f'Hagar fil-liġi meta ommhom il-propja għandha tkun Sara bħalna. Grace by faith. You receive grace by faith. Sibu Ġenesi 20. Issa wasalna dak il-passaġġ li rreferejt għalih fil-bidu fejn hemm imsemmi l-fejqan għall-ewwel darba fil-kelma tal-Alla fejn familja kollha ġiet infejqa. Ħanaraw lil Abraham li hu l-istampa tal-fidi u Sara li stampa tal-grazzja. Hawnhekk ħanaraw x'jiġri meta Abraham jgħid li Sara hija uħtu u mhux martu. Ħanaraw lil Abraham jikdeb qabel l-10 mandamenti jingħataw il-ħażin huwa ħażin xorta dejjem. Anke jekk ma temminx fil-liġi xorta tiksir għal-liġi għax edha hemm. Il-mod li tissupera l-ħażin mhux li tiffoka fuq l-iżball, imma hu biss meta taqbad temmen sew. U int żgur se tgħix sewwa. Believe right and you will live right. Get up. We are righteous by faith. In Jesus' name. Ġenesi 20. Tinsewx li f'dan il-passaġġ Abraham huwa l-fidi u Sara hija l-grazzja.
kif taraw isimhom ftakru f'dak il-kuntest. Abraham f'Ġerar. U Abraham telaq minn hemm lejn in-Negeb u baqa' jammar bejn Kades u Sur. U baqa' bħal frustier f'Gerar. U Abraham kien jgħid dwar Sara martu. Din oħti. U Abimelek sultan ta' Gerar bat jieħu lil Sara hemmhekk hemm miktub martu, imma transizzjoni korretta tgħidlek intu ħisħarem f'post riservat għal kunkubini u għas-servjenti nisa kollha. Ġifieri kienet waħda mill-ħafna, mhix biex tkun martu. U Alla ġi bil-lejl fil-ħolm għand Abimelek u qallu arak int se tmut minħabba l-mara li ħadd għax hi miż-żewġa. Imma Abimelek kien għadu ma resax liha u għalhekk qallu int teqret ukoll in-nissewwa. Mhux hu qalli din hi oħti u hi stess qalet dan hu hija b'qalb safja u bidejn indafa mill-dan u Alla wieġbu fil-ħolma jiena wkoll naf li b'qalb safja mill-dan u jien ukoll żammejtek il-bot milli tidneb kontrija x'il-grazzja tiegħi. Għalhekk jien ma ħallejtekx tersaq liha. Issa mela rod lura il-mara lil dan ir-raġel għax hu profeta u hu se jitlob għalik u int tgħix u jekk ma troddix lura kun naf li tmut żgur int u minn għandek. U Abimelek qam filgħodu kmieni u sejjaħ il-qaddejja tiegħu kollha u qal dan kollu qudiemhom li jisimgħuh. U dawn in-nies beżu ħafna kif qallhom dan il-kliem. U Abimelek sejjaħ lil Abraham u qallu x'għamiltilna? Fiex inqastek biex ġib fuqi u fuq saltnati din il-ħtija kbira? Għamilt li ħwejjeġ li m'għandhomx isiru. U komplejt Abimelek lil Abraham x'kellek frasek biex għamil dan? U Abraham wieġeb għax jien qed m'hawnx biża ta' Alla hawnhekk għandhom nejn joqtluni minħabba marti u fis-sewwa din hi oħti għax bint missieri hi, imma mhijiex bint ommi u saret marti. U meta Alla ġalni noħroġ minn dar missieri jien qedtilha għamilli dan il-favur li kull fejn immorru tgħid fuqi li inti oħti. Imbagħad Abimelek ħannaġ u baqar u l-sira rġiel u nisa u taħħom lill-Abraham u radlu il-Sara martu. U Abimelek qallu ara hawn arti quddiemek oqgħod fejn jogħġbok u lil Sara qalilha ara jien lil ħuk. Ironija jaf lil mara tiegħu. Ara jien lil ħuk tajtu 1000 biċċa tal-fidda. Dawn iservu ta' għamat fajnejn kollha dawk kollha li għandek miegħek u int iġġustifikata quddiem kulħadd. Il-grazzja ġġustifikat il-fidi. Justified. U Abraham talab lil Alla u Alla fejjaq lil Abimelek u lil martu il-qaddejja tiegħu u dawn wildu għax il-mulej kien għalaq kull ġuf f'dar Abimelek minħabba l-biċċa ta' Sara, mart Abraham. Hawnhekk Alla hawn ħafna laħam f'dan il-passaġġ, ftit bad affarijiet li ħanajdhom. Ħafna fih laħam dan il-passaġġ li jiġi fit-Testament il-ġdid biex naraw fl-enti aħjar, il-qadim, il-ġdid moħbi fil-qadim u l-antik irrevelat fil-ġdid. Hawnhekk Alla tjurina f'dan il-passaġġ martek mhijiex oħtok, Ġesu mhuwiex wieħed minn ħutek, Ġesu jrid ikun il-persuna intima tiegħek. Tkun intimu jekk ħataraħ bħala ħuk. Ħatieħdu for granted. Abraham huwa l-fidi u Sara hija l-grazzja. Meta l-fidi tagħna trid tkun intima mal-grazzja, Ġesu innifsu kontinwament fl-imħabba tiegħu. Alla kontinwament irid il-fidi u l-grazzja jitfid. U llum
2023 tiftaħ l-kelma mhux għal kulħadd komuni li l-mara mhijiex uħtok għax llum saru jiżżewġu l-ħutom. Il-mara mhijiex uħtok. Alla jridek intimu mal-mara, intimu mar-raġel. Efesin 2:8 tajt intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi. Rumani 4:16 tajt għalhekk il-wieda hi marbuta mal-fidi biex tkun mogħtija bħala grazzja. Abimelek fil-bidu ħallil Sara biex tkun parti min nisa l-oħra. Iżda fil-kelma Alla għallu inti raġel mejjed għaliex isseparajt lill-grazzja minn mal-fidi. Dawk bil-fors flimkien iridu jkunu, mhux bħala ħwa, bħala miż-żewġin. Alla ma jelabx lob u tidwir bil-kliem. Jekk vera inti ġustifikat bil-fidi, hekk ħajbqa' jarak. Għalkemm Abraham żbalja billi gideb, huwa se jaħlu profeta u ser jitlob għalik. U intix, din it-tjubija tal-Alla, int li forsi kellek argument mal-mara jew mar-raġel jew ma' xi ħadd intu ġejlawn jew xi ġranet oħra u tħossok ipokritu jekk tfaħħal lill-Alla jew kissir ġurnata sħiħa ħabba żball. Alla qed jgħidlek minn hemm tibqax taħseb fuq l-iżball għax int ġustifikat bil-fidi u bil-grazzja x'għamel għalik Ġesu u mhux b'xogħolok. Mhux b'xogħolok inti jataw, b'xogħol Ġesu ħadd mur hemm fuq. Hawnhekk hawn il-kelma profeta imniżla l-ewwel darba bħal xi ħadd għandu influenza ma' Alla. U llum River of Love and all those who believe in the name of the Lord. Aħna għandna influenza mal-mulej illum. Għax il-mulej qed jużana kollha b'xi mod jew ieħor fis-setturi li tifana fihom biex ismu ikun molli u dawl għal ġnus kollha biex jiġu fis-salvazzjoni biex jiġu fl-arka qabel tiġi l-arqa. Intom il-poplu mażul tal-Alla. Intom fejn jissejjaħ ismu. Abimelek induna wara li Sara istampa tal-grazzja. Mhux suġġett, mhux biss topic, mhux xi end time topic. Imma Ġesu huwa l-grazzja. Huwa imma hija għolja aktar minn nisa kollha tal-ħarem. Ma ħallix hemm. Għax fil-ħarem ikun hemm ħafna nisa qabel kien hemm, imma mhijiex biss topic. Induna raġtajielu. U ma tistax tkun apparti imma id fit mal-fidi. Huwa lil Abraham taħnaġ u baqar u servjenti, irġiel u nisa. Dak iż-żmien qisu taħ xi 20 miljun euro, Dak tisħiħ u taħ lura l Sara bħala martu. U tal il-grazzja lura lill-fidi. Allura xi ġrala l-fidi? Il-fidi ġiet imsaħħa, enriched. Mhux taħ il-martu biss, taħ ħafna affarijiet mal-grazzja. Ara kemm taħ affarijiet laqqas kellu. Permess għall-grazzja għarrikkiet il-fidi. Il-fidi tagħna mingħajr il-grazzja diżastru. Mhux ħatasal, imma meta jkun hemm il-grazzja fin-nofs li huwa Ġesu għalina. You will go all the way where God wants to send you in Jesus' name. Hawnhekk qed naraw li meta l-grazzja tkun fil-post tajjeb, il-fidi tagħna tibda taħdem. Il-fidi tagħna tibda tkun effettiva. Għaliex il-fidi tagħna tkun imsaħħa. Meta l-grazzja tkun f'posta mal-fidi, ikun hemm il-fejqan. Għaliex il-passaġġ jagħlaq li Abraham talab lill-Alla. U Alla fejja id-dar kollha ta' Abimelek u dawn wildu. Ix-xitan żgur se jiġi jgħidlek f'widnejk, inti ipokritu. Kif tista' titlob għall-morda meta int għandek is-sintomi f'ġismek? Żgur se jgħidlek sten li tkun infejja inti u mbagħad titlob man-nies. Imma dan huwa eżempju ċar. Abraham kellu test kbir hawnhekk. Għaliex kien qatt ma kellux lil-Iżak. U huwa qed jitlob għal familja oħra biex ikunu mfejqa u jkollhom it-tfal. Meta u Sara kienu għadhom mingħajr tfal. Go and heal people I have sent you 2,000 years ago. As the Father sent me, I now send you. Make disciples of all nations.
L-għadu dejjem ser jgħidlek int ipokrita qed titlob għal ħaġa fuq xi ħadd li int għandek bżonn. Ix-xitan iridek ma titlobx għal morda għaliex meta titlob għal morda int tkun qed tpoġġi f'moviment il-miraklu tiegħek. Pray for people. You are setting in motion your own miracle in Jesus' name. Il-grazzja talla qatt ma taħdem fejn hemm plus, self-righteousness, perfezzjoni, għamil dnub. Mhux ħammur għax għamil dnub. Hekk tiġġustifika lilek innifsek. Imma fejn hemm il-minus naf li għandi bżonnok mulej. Fejn hemm minus u aħna li qegħdin hawn illum river of love because we bowed our knee to the Lord Jesus Christ. God gives grace to the humble but resists the proud. Let's keep bowing down our knees to him because without him we are nothing. We are nothing. Ġenesi 21 jala jiftaħ propja u l-mulej żar lil Sara bħalma kien qalilha u għamel magħha dak li kien wiegħda. U Sara tqalet u wildet iben lil Abraham fix-xuħitu fi żmien li kien qallu Alla. God's plan will always prosper. God's delay are not denials in Jesus' name. Abraham u Sara rċifew il-miraklu tagħhom tan mistenni wara li talab. Ma qatx jgħid li ma tanix mhux ħanitlob għalihom. Aħna l-imħabba mhux egoista, l-imħabba dejjem tagħti. L-aħwa Ġesu Kristu u il-grazzja personifikata. Inti tmissu bil-fidi u tkun purifikat. Immorru għandu mill-ħmiġ tagħna u jaħsinna bojat aktar mis-silġ. Dan huwa żmien li nkunu intimi mal-grazzja tal-Alla. Għaliex nkunu qed nirriskjaw li ma nemxux bil-fidi mal-wirt li tagħna Alla fi Kristu Ġesu. 2000 sena ilu Kristu Ġesu kien qiegħed jiġi marbut mal-post fejn irċieva d-daqqiet tal-frosta u bdew isawtuh u jtuh u jtuh u jtuh imma hu baqa' iqum għax hu wara l-kanċer tiegħek u wara l-artriter tiegħek u ra n-nuqqas ta' smieħ tiegħek u ra kollox minn qabel li kien ser ikollna. U qal le mhux ħanaqa' mhux ħanċedi inkella ma jfiqux u baqa' jieħu frosta wara oħra li kienu kollha neċessarji biex jixtri l-fejqan tagħna. Dik it-tieqa li fetaħ Matthew illum bil-fidi qed toperaw u l-anġlu lesti tik dak li għandek bżonn. Jekk temmen dak li Alla għalinna x'Alla mhuwiex giddieb. Alla ma jikdibx, Alla huwa ħaj l-istess wieħed il-bira, illum u għal dejjem għal gran familja u hu mis-siġra tal-ħajja ħallih fin-nofs ħatamel il-frott tal-Ispirtu Santu. Do not be moved by what man says, be moved by what God says. He opened doors that no man can shut, and he shut doors that no man can open. He can give you healing right now. Right now, grab these words. The angels are ministering here. We do not have a deaf God. We have an alive God who knows all things from the beginning. He knows the end from the beginning. Baqa jara u jieħu l-frosta wara oħra biex dak il-kankru jitqaċċat u jitkisser. U biex widnejk jinfetħu jieħu oħra jerġa' jqum ma ħallitux mal-art il-frosta. Bida jara l-fejqan mar jixtri legalment il-fejqan li għandek bżonn naqbad dan il-kliem. Id-dinja ħatara kiblaħ. The message of the cross is foolishness for those who are perishing. But for us it is the power of God for those who are being saved. For the just shall live by faith, through faith, through faith. You are being transformed by the Spirit, reflecting the same image of Christ from glory to glory. You are in the glory, that's why you are called here into River of Love. River of Love is that ship that's going to take away those who are in Christ. When the flood comes, we must preach in season and out of season. And this is the season to preach the good news.
Kollox jitqaċċat, kull katina jqaċċat. He is the chain breaker. He is the chain breaker. Whatever you have, it can be healed right now from whatever you are, wherever you are, wherever you. What time is it? 1 year from now, everything can be healed in Jesus' name. He can use foolishness to destroy the wise. The intelligence of the intelligent he frustrates. Get up, let's work together in unity. This is the time. This is the time that the Lord has called us into being. He has called us into being for such a time as this. You are the chosen people. You are the chosen people. I have known you from before, from your mother's womb. I have called you by your name and you are mine, he said. I delight in you. You are my treasure. Let's go and spread to all the nation the gospel, the good news, so those who believe will be saved. By faith, the righteous shall live by faith. I have the grace with you. I have given you all that I had. I have given you everything. Do not doubt my goodness. Do not doubt my goodness. Biswatti wa aħna sibna l-fejqan tagħna. By his stripes we are healed, church. Amen. Kull tifħir lilek re sultan ta' slaten. Kull irkoppa ħatmil mulej, kull irsin se jisqal li inti Ġesu Kristu, l-ola, wieħed. Grazzi li ħfirtinna kollox mulej, grazzi li ħfirtinna mulej, meta konna hemmhekk fid-dnubietna konna omja mulej. My people perish for lack of knowledge. Use us, Lord. Give us strategy, visions. Send us wherever you want. Send us wherever you want, Lord. We are ready to go. Thank you for your faith, Lord. You are the author and the finisher of faith. Those who walk with you will never walk in dark again and they will never stumble. Lord, we are nothing without you. We need you, Lord. And we have everything with you. Your promises are yes and amen. Thank you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We are nothing without you. We love you because you have loved us first. You taught us how to love. We were in pitch darkness like out there, Lord. It's pitch dark. But the glory of the Lord is upon river of love. Is upon river of love to preach the good news. Those who believe will be saved. Those who believe will enter the ark. There are other arks. But we know about this and we preach about this and we love everyone. We need more harvesters for the field. The Lord is calling with his trumpet, showing Malta their transgression. There are many transgressions, and we will still be there if it was not by his grace. His grace is sufficient for you when we are weak. He is strong. He is strong. You are chosen. You are royal priesthood. You are anointed for this hour. Do not doubt the call of the Lord upon you. The Lord has called you. Do not doubt the calling. Everyone is important. Every member of the body is important. No one is better than the other. The body of Christ cannot work without a single finger. Everyone is important. Cameras, worship music. Everyone who preach in the street, the pulpit, the pastors who give us bread of life. Bethlehem. This is the word of the Lord. It came to me this morning. I could not contain it, my beloved. The Lord loves you so much. He has called you into being for such a time as this. Remember when we were closed because of COVID and things. The enemy is coming like a flood, but the Lord is pulling a standard to stop him while it is light, while men can work. Men are working because it is still day. Night will come and no one will work anymore. This is the day. It's still day. We can see. Hallelujah. And we are celebrating today his feast, the feast of faith. Other people trust in chariots and in horses. We trust in the name of the Lord Most High, the one who created us into his own image. And now he gave us his own likeness. He gave us his own likeness. He restored us back into the Garden of Eden, where there is the tree of life. We are eating from the tree of life. Hallelujah. Thank you, Lord. I want to close this up, Lord. Thank you. Thank you for your words, Lord. I cannot contain them. Your fire is so strong. Hallelujah.
Thank you, Father, for this word. Thank you, Lord, for calling us for such a time as this. Grazzi mulej li tafdana, mulej il-fiduċa tagħna kollha fuqek Mr. Qaddis. Nitlob mulej biex din il-kelma timxi għal min għandu bżonna mulej. Nemmen mulej bil-fidi li min kellu bżonn jisma' xi ħaġa li kellek xtajt inti mulej diġà rċevija mulej l-anġli tiegħek qed jimministraw mulej għax inti Alla ħaj ġaw sellu mulej ilu għaw mit-talb ta' 8:30 ilu għaw is-sallum li kien hemm fejn Ġakob. Grazzi missier, min kellu bżonn il-fidi, min kellu bżonn il-fejqan ħadu, kunu għafu li intom maħfura minn kollox. Minn kollox, minn kollox. You are righteous by faith. Do not let the devil whisper in your ear. Do not let him. Do not give an inch to the devil. Do not give him an inch because he is the accuser of the brethren. Do not let him lying because he's the father of all lies. He wants us divided. Unity is strong. Unity comes from the Lord. Let's work in circle. The devil hates our faith and he hates the love language of the Lord Jesus Christ. Alleluja. Infaħrek Mr. Qaddis, grazzi tal-li ħallejtni nitkellem mulej, grazzi tal-li qed tużana kull wieħed mod minna differenti mulej. Nemmel mulej li ħadd tagħmel festa tal-fidi kbira mulej għadna nibdew għaw il-qawwa tiegħek qed topera mulej. Ħadd ma jista' jżommok Mr. Qaddis, grazzi ta' kemm tħobbna, grazzi li mort għalina fuq is-salib, grazzi tal-li pattejt għalina mulej, grazzi tal-li ħallast mulej biex niġu għaw u nkunu tiegħek għal meta ddoq dik it-tromba mulej. Nemmel mulej kif qal Mark Twain qal hemm ġiex momenti importanti imma inti qlibtieli l-mod tiegħek mulej. Qal hemm ġiex momenti importanti dak il-moment li titwieled u dak il-moment li tinduna għala. Imma il-mulej qal li dalgħodu mill-bira filgħaxija beda jgħidli. Qal li the first one is important because I have breathed it into your mother's womb. And the other is when the Holy Spirit comes into you and you will born again and you are a new creation. Because without the Holy Spirit, no one have a purpose. You were made to be the vessel of God into this life. This is the classroom side of life. And God is refining your character and He's going to use you more deeply than you can ever think or imagine. According to the power that is working in you. The power working in you, the more you give faith to His grace. That's it, the message. Thank you, Lord. Hallelujah. Infaħruk mulej. Grazzi. Il-mulej ma'kom. Unamlu spazju għal-kellima li ġejja, Mari, li ħajkolla kelma midluka mill-mulej. Il-mulej ma'kom, fissem Ġesu.